L-erba ta' 22 ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 4, versi minn 38 sa 44. Ġesu qam u telaq mis-sinagoga u daħal għand Xmun. Issa il-mara ta' Xmun kellha fuqha deni qawwi u talbuh jgħinha. Resaq fuqha, ordna lid-deni u d-deni ħallija, u minnu fih qamet u bdiet isservihom. Hija u nieżla x-xemx, daw kollha li kellhom il-morda kien x'kien il-mard tagħhom, ħaduhomlu qudiemu u qiegħed idejh fuq kull wieħed minnhom u fejjaqhom. Minn ħafna nies bdew joħorġu wkoll lix-xjaten, jgħidu u jgħidu: Inti bin Alla! Iżda hu kien jeddidhom u ma jħallihomx jitkellmu, għax huma kienu jafu li hu l-Messija. Meta sebaħ, ħareġ u mar f'post imwarrab. In-nies bdew ifittxuh u marru ħdejh u rridu jżommuh biex ma jitlaqx minn ħdejhom. Iżda hu qalilhom: jeħtieġ li nxandar l-Evanġelju tas-saltna ta' Alla lill-bliet l-oħra wkoll, għax għalhekk kont mibgħut. U kien jippridka fis-sinagogi tal-Ludija. Il-kelma tal-mulej. Tifħil lilek Kristu. Għand min tmur bil-problemi tiegħek. Id-dixxipli ta' Ġesu b'mod liberu kienu jmorru bil-problemi tagħhom għandu, għax kienu jsibuh lest u kapaċi jittratta kull diffikultà, sofferenza jew marda li jgħaddu minna. Meta Xmun ġab lil Ġesu id-dar tiegħu, il-kunjata tiegħu kienet imfejqa dak il-ħin stess, għax Ġesu sema it-talba ta' Xmun. Inti tħallih lil Ġesu ikun il-mulej u dak li jfejja il-ħajja tiegħek, il-familja u l-komunità. Ersaq lejh bil-fidi li hu jistenna minnek. Il-qawwa ta' Alla li jfejqek tatik lura mhux biss is-saħħa, imma biex tgħix f'servizz attiv u tieħu ħsieb tal-oħrajn. M'hemm l-ebda problema li hu ma jridx jgħinek fiha, u m'hemm l-ebda ħaġa li żommna il-sira li mhix kapaċi jeħlisna minna. Inti tmur bil-problemi tiegħek għandu, fiduċja kompleta fih li hu ser jgħinek. Mulej Ġesu, għandek tinsab il-qawwa li teħlisna u tfejjaqna. M'hemm l-ebda problema jew irbit li int m'intix kapaċi tirbaħ fuqu. Eħlisni biex inkun nista' nservik bil-ferħ u biex inħobb u nservi lill-oħrajn b'ġenerożità. Għażiża Marija, Sultana tal-ħolqien kollu, idħol għalija int bit-talb qawwi tiegħek biex jiena ngħix b'mod sħiħ wara ibnek fil-kumpanija tiegħek. Amen.